Lejliet il-vot ta' fiduċja fil-Gvern il-PBS biddel l-iskeda tiegħu biex il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ikun jista' jieħu sehem f'edizzjoni speċjali tal-programm dis-Sett. Fi kliem Lawrence Gonzi l-vot ta' sfiduċja f'Karl Mifsud Bonnici u l-vot ta' fiduċja ta' 2 fil-għaxija huwa inkwiet żejjed li qed iġielu ma jiffukax fuq affarijiet oħra. Illi daw huwa inkwiet li żejjed, m'għandix bżonnu dal-inkwiet, nippreferi nkun iffukat fuq affarijiet oħrajn. Mistoqsi fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja dwar Karl Mifsud Bonnici, il-Prim Ministru qal li kien disgustat mhux biss bl-Oppożizzjoni, iżda kien disgustat ukoll bi Franco De Bono. Id-disgust tiegħi hu fil-konfront ta' l-Oppożizzjoni. U li kieku kelli ukoll. Gonzi qal li għamel kull ma seta biex il-mozzjoni kontra Mifsud Bonnici ma tgħaddix. Ma stajt tagħmel xejn biex issalva s-sitwazzjoni. Għamilt kull ma stajt. Iżda ammetta li ma rnexxilux. Outright no kont qed nistenna jien, tajjeb, imma ma rnexxilniex, ma jimpurtax xorta. Il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar jekk kollox u se jiġi lura għan-normal jekk it-2 fil-għaxija jgħaddi l-vot ta' fiduċja. Prim Ministru, inti fiduċjuż li għada meta l-Parlament jivvota fuq il-vot ta' fiduċja, il-Gvern se jirnexxielu jġib kollox għan-normal? Ma nistax ngħid li jiena fiduċjuż qed nittama illi jekk jiġri